Kien manufrar intern fi żmien it-tmexxija ta' Joseph Muscat li wassal biex Jason Micallef jitneħħa minn Segretarju Ġenerali tal-Partit Laburista. Kliem Micallef innifsu meta mistoqsi minn Net News dwar kif tneħħa minn din il-kariga minkejja l-biberija intima li dejjem qal li kellu ma' Muscat. L-immanuvrar li kien għaddej dak iż-żmien fil-Partit Laburista wassal biex spiċċat il-kariga ta' Segretarju Ġenerali. Dwar dan, Micallef kompla li meta tneħħa minn Segretarju Ġenerali kien perjodu li weġġaw u ddiżappuntaħ personalment. U dan minkejja li fi kliemu stess kien ħastend qawwija favur li Muscat jirbaħ il-ġlieda leadership fl-2008 fil-waqt li kellu l-kariga ta' Segretarju Ġenerali li fiċ-ċirkostanzi suppost tkun waħda neutrali. Ċertament li dak kien perjodu li weġġani u ddiżappuntani li jiena kelli parti sostanzjali minna, naturalment kien hemm kontroversja wkoll kbira meta nħatar mexxej Laburista Joseph Muscat għax jiena kont ħadd stand bħala Segretarju Ġenerali. Jason Micallef kienet iwieġeb il-mistoqsijiet ta' Net News l-għada ta' kidba li għamel fuq Facebook u li qajmet kontroversja sħiħa partikolarment fost it-tesserati Laburisti stess. Dan kif l-eks Segretarju Ġenerali qisu tax jifhem li għandu xjajt anke kontra żewġ kandidati li qed jaspiraw li jieħdu post Muscat. Xi ħaġa li waslet lil ħafna jistaqsuh jekk se jitkellem qabel ma jkun tard wisq. U dan fl-istess waqt li fuq Facebook diġà esprima l-appoġġ tiegħu għad-Deputat Prim Ministru Chris Fern. Kandidati jibqgħu kandidati anke wara l-elezzjoni ta' l-istorja meta tinkiteb trid tinkiteb kif suppost u jien għandi ħafna xi ngħid. Għandi ħafna xi ngħid fuq nies li diġà ktibt fuqhom li ddiżappuntawni personalment bil-kbir. Fil-waqt li tenna l-darba darbtejn li għandu relazzjoni tajba ma' Muscat u maddejjaq xjajt li meta kien Segretarju Ġenerali seħħew episodji li mhux se jiddejjaq jirakontom ħalli l-istorja tinkiteb kif suppost. Kien hemm mumenti fit-tmexxija tal-partit u anke meta kont Segretarju Ġenerali li tajjeb li rrid nirrakkontom għalmenu hekk għamiltu qiegħda miegħi nnifsi għax nemmen ħafna illi l-istorja meta tinkiteb trid tinkiteb kif suppost. Appena tneħħa minn Segretarju Ġenerali wara d-deċiżjoni ta' Joseph Muscat, Jason Micallef ingħata għadd ta' karigi oħra fosthom bħala Chairman tal-Midja Laburista u issa anke fl-Aġenzija Kulturali tal-Belt.